Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Ħanara kemm tafu? Tafu x'inhu dan? Ekku, proset! Din stampa ta' nar jaqbad. U tafu x'namlu bih in-nar aħna? Ħanara jekk tafux. Proset! Proset! In-nar nużaw biex insajru. Bħal ngħidu aħna biex nagħmlu l-ilma l-ġejn pereżempju, jew naqlu xi bajda. U x'veru? U fejn nużaw aktar? Ħanaħseb ftit. U żgur! In-nar nużaw meta nagħmlu xi barbecue fis-sajf. Ikollna l-ħatab u fuq nixwu xi biċċa tal-set. Kemm jidher tajjeb! In-nar nużaw ukoll biex nixelu x-xematta fuq il-kejk pereżempju. Kemm ikunu jidhru sbieħ mixawlin u xbera. Imma ħanejdilkom tfal. In-nar ikun jaħraq ħafna u jekk immessuh nistgħu immeġġaw ħafna u xbera. Importanti li n-nar jużawh l-adulti biss għax għalina jaf ikun perikolus ħafna u nistgħu mweġġaw aħna u mweġġaw lil ħaddieħor. Importanti din tfal. Nibqgħu niftakruha. Illum Zizi, Gigi u Nannu Mario qed jagħmlu camping. Post sabiħ f'nofs in-natura. Siġar, ħaxix aħdar u ħafna arja friska. Bħalissa qed iħejju kollox biex jagħmlu barbecue żgħir. Zizi qed tpoġġi l-platti tal-karti fuq il-mejda. Proset Zizi. U Gigi qed iġib it-salzett. Le, Gigi! It-salzett ma nikluħ xnej. L-ewwel irridu nsajruh fuq in-nar. Imma mhux kwalunkwe nar. Meta mmorru camping, qatt m'għandna nqabdu nar mal-art jew qrib is-siġar. Dan jista' jkun perikolus ħafna u jikkawża nirien fil-kampanja. In-Nannu Mario qed juża barbecue żgħir biex iqabbad in-nar f'post sigur u magħluq. Ara, in-nar qed jaqbad u Zizi u Gigi qed jaraw mill-bogħod fejn hu sigur. Imma x'qed jagħmel Gigi? Qed tersaq viċin wisq tan-nar u dak itzok f'idejk. Aħjar le? In-Nannu Mario qed jispjega lil Gigi li rridu noqogħdu l-bogħod min-nar u ma nresqu xejn qrib in-nar għax hekk xi ħaġa taqbad, in-nar jista' jinfirex malajr ħafna. Hekk aħjar. It-salzett sar u Zizi, Gigi u Nannu Mario qed jieħdu gost jikluh flimkien. In-Nannu qed jgħidilhom li issa li l-iker sar u sajru kollox. Iridu jistennew il-barbecue jintefa' għal kollox biex ikunu ċerti li ma ċemm nar jaqbad. Ara minn hawn għaddej. Ara ħarsu, ġej lori il-pumpier. Qed jiċċekkja li kollox huwa sigur fil-kampanja. Zizi u Gigi qed ixejrulu bil-ferħ. Ħbieb, in-nar huwa importanti ħafna, però importanti wkoll li ma nabbużawx. Importanti li qatt ma nilagħbu bl-affarijiet tan-nar, la bis-soffarini, la b'xi xema, wanqas b'xi nar li jkun ġat jaqbad. Xi ħaġa importanti li nkunu nafu hi x'irridu nagħmlu jekk xi darba nesperjenzaw x'imkien li jkun qed jaqbad bin-nar. Hemm 3 regoli importanti. 3. L-ewwel waħda nitbedu minnu fih biex nibqgħu siguri. It-tieni waħda immuru ngħidu lil xi adult minnu fih. U t-tielet l-adult jaf li għandu jċempel għall-għajnuna urġenti. U għall-pumpiera inċemplu fuq in-numru 1, 1, 2. Nerġgħu ngħidu flimkien, flimkien. 1, 1, 2. In-nar.
Sulfarina. Kaxxa tal-sulfarini. Xeba biħtfija. Xeba bixawla. Id-dobru tal-emerġenza huwa 1-1-2. Zizi marret ftit sal-fira u hemm tilfet il-kartira. Min ħajjejna għandha bżonn tal-pulizija. Nunu għala kurunetta u ma jafx kif għandu jdoqqa. Min ħajjejnu għandu bżonn jgħid lill-għallim. Ġiġi weġġa jidu siqu kif ser jagħmel biex ifiqu. Min ħajjejnu għandu bżonn l-intermir. U meme ftit ma tiflax għandha tagħmel hi ma tafx. Min ħajjejna għandha bżonn tmur Santa Bir. Kikarat ħafna duħan hemm xi nar mhux bot mid-dar. Min ħajjejna għandha bżonn tgħid lill-pumpier. Ara x'għandna hawnhekk tfal? Vettura tat-tifi tan-nar. Imma x'biċċa din mhix ikkolorita? Tajnuni nisbuħa daqsxejn. Imma tiftakrux kolori il-vettura tat-tifi tan-nar. Tajt blu. Sabiħa blu. Imma jien qatt ma rajt vettura tat-tifi tan-nar blu. Mela forsi vjola? U le, din ma dinix vettura tat-tifi tan-nar li tkun vjola? Intom tafu x'kolorux vera. Aħmar, ekku proset. Il-vettura tat-tifi tan-nar għandha kulur aħmar. U tafu x'ħoss tagħmel? Taku! Tfal, ftakru, importanti, jekk qatt naraw nar perikolus, nitbedu, ngħidu lil xi adult u l-adult iċempel 1-1-2. Narakom tfal! Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.